Fi ftit sigħat isseħħew 3 inċidenti tat-traffiku bl-iktar wieħed serju is-sitt filgħodu fir-Rabat. Tfajla ta' 20 sena minn Haddingli weġġet serjament wara li tilfet il-kontroll tal-karozza tagħha fit-triq Dingli ir-Rabat stess. Tfajla ta' 20 sena minn Haddingli weġġet serjament wara li tilfet il-kontroll tal-karozza tagħha. Fil-ħin tal-inċident it-tfajla kienet qed issoq lejn Haddingli u bil-konsegwenza hija baqgħet dieħla fi faċċata tad-dar privata u spiċċat inqalbet fuq il-ġenb. Fuq il-post kellhom jissejħu l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex joħorġu lit-tfajla li spiċċat maqbuda fit-tifrik. Saħansitra kellhom iqattaw partijiet mill-karozza. Wara illi tfajla inħarġet mill-karozza hija ngħatat l-ewwel għajnuna fuq il-post mit-tim mediku mid-Dipartiment tal-Emerġenza ta' Mater Dei. Wara ttieħdet l-isptar b'ambulanza fejn ġiet iċċertifikata illi soffrit ġrieħi serji iżda ma tinsax fil-periklu tal-mewt. Kawża ta' dan l-inċident id-dar ġarbet ħsarat estensivi. Intant is-sibt tal-ħabta ta' nofsinhar raġel ta' 42 sena minn Bormla ittajjar minn karozza. L-inċident seħħ fi triq ħalsa Flini Raħal Ġdid u raġel ittajjar minn karozza missjuqa minn raġel ta' 64 sena minn Ħal Tarxien. Ir-raġel iddaħħal l-isptar Mater Dei għal aktar kura fejn sofra xi ġrieħi iżda ma jinsax fil-periklu tal-mewt. U l-ġimgħa l-ħabta tal-10 neqsin kwart ta' filgħaxija seħħ inċidenti ieħor tat-traffiku din id-darba fit-triq il-Marfa il-Mellieħa. Raġel ta' 42 sena mill-Mellieħa kienet isuq Seat Ibiza mill-Ladira lejn iċ-ċentru tal-Mellieħa meta tilef il-kontroll tal-karozza u baqa' dieħel f'karozza Opel Corsa li kienet ipparkjata. Mal-impatt is-Seat baqa' dieħla ħedon f'karozza oħra Fiat 500 missjuqa minn raġel ta' 54 sena minn Naxxar li kienet ġejja mid-direzzjoni opposta. Iż-żewġ sewwieqa tieħdu l-isptar fejn waqt li s-sewwieq tal-Fiat 500 ġie ċertifikati li sofra ġrieħi gravi iżda ma jinsax fil-periklu tal-mewt, ir-raġel mill-Mellieħa li kien qed isuq l-Ibiza ma sofra ebda ġrieħi.